Il-proċess elettorali tal-PN fit-tiġrija għal kap nazzjonalista hija waħda limitata u restrittiva, b'regoli li ftit li xejn għenu lill-ġurnalisti u d-dibattitu. Klim l-opinjonista qrib il-Partit Nazzjonalista u l-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Ranier Fsadni, f'artiklu ippubblikat fit-Times of Malta. Bit-titlu Alex Borg vs Adrian Delija so far, Fsadni iddeskriva t-tellieqa għat-tmun tal-kap tal-Partit Nazzjonalista bħala waħda li ma qed tagħmel pjaċir lil ħadd. Fsadni ikkritika kif ġew stabiliti r-regoli tal-kampanja li fil-fema tiegħu ifixklu id-dibattitu demokratiku u l-involviment tal-medja, tant li qabbilhom ma' miżuri ta' safe sex. Iżda l-kritika ta' Fsadni fuq it-tiġrija għal kap nazzjonalista ma f'itxem, tant li qabbel dawn ir-regoli stretti u antidemokratiċi mal-miżuri tal-COVID-19 fejn spjega li r-regoli ġew maħsuba biex iż-żewġ żwiemel fit-tellieqa jinżammu fl-eluq. Hawn anke referenza għal kif Adrian Delija u Alex Borg mhumiex qed jitħallew jagħmlu intervisti ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Anka fid-dawl li l-ex kap nazzjonalista Adrian Delija kien ġimġiel mill-partit tiegħu iħassar intervista li talab hu stess ma' dan l-istazzjon. Konferma oħra li l-PN lanqas biss jafda lill-kandidati tiegħu, xi ħaġa li anke ġiet innotata fl-opinjoni ta' Fsadni. Barra minn hekk, Ranier Fsadni wera solidarjetà mal-ġurnalisti quddiem dawn ir-restrizzjonijiet antidemokratiċi u saħaq li quddiem dawn il-limitazzjonijiet il-ġurnalisti mhux qed jitħallew jistaqsu l-mistoqsijiet importanti jew jirrapportaw fuq id-dinamika intensiva tal-ġrida għas-siġu tal-kap. Men barra hekk, fil-kitba tal-opinjoni Fsadni anke għamel il-kontijiet tiegħu fuq iż-żewġ kandidati fejn qasa l-ewwel ġimgħat tal-kampanja. Fuq Alex Borg b'ton ironiku qablu ma' personal trainer u kritikah li fid-diskors tiegħu hu ripetittiv, qisu xi marġ biex jipprova jqanqal lin-nies. Huwa sostna li fl-intervisti u l-artikli tiegħu Borg jidher vague and woolly, lacking the bun, not just the beef. Hawn Fsadni anke sejjaħ il-messaġġ politiku ta' Borg bħala wieħed kontradittorju fejn qiegħed jipproklama l-bżonn li l-Partit Nazzjonalista ikun modern iżda l-proposti li qed jagħti huma antiki jew diġà jeżistu. Hawn nirrefera għall-ajt li qed juża Borg dan hu l-mument u l-istatement ta' flimkien kollox possibbli. Ajtiet li jafu l-bidu tagħhom għal elezzjonijiet tal-2008 fi żmien Gonzi PN. Barra minn hekk l-opinjoni ta' Fsadni fit-Times tinnota wkoll il-proposta ta' Alex Borg li jaħtar kumitat biex jieħu ħsieb il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista, politiċi li ħadu ħsieb il-finanzi tal-pajjiż fosthom l-eks Ministru ta' żmien Gonzi PN Tonio Fenek. Xi ħaġa li fi kliem Ranier Fsadni diġà kienet hemm minn żmien Simon Busuttil u Adrian Delija. Fsadni jissuġġerixxi li jekk il-PN m'għandux bħalissa tali kumitat, din hija l-istorja vera, mhux il-wiegħda li jerġa' jagħmel wieħed, u fuq il-pjan tiegħu li jagħmel Partit Nazzjonalista l-ewwel partit podcast, Fsadni jgħid li donu teknikalment faċli, imma mhux sinifikanti. Min-naħa l-oħra, Fsadni stqal li Adrian Delija iġorba gol politiku li għadu jweġġa'. Bekk, il-problema ta' Delija hija jekk it-tisserati nazzjonalisti u xed jarawh bħala simbolu ta' ġid intern u diviżjoni. Jinnotaw ukoll li għalkemm hemm nies li huma lejali li Adrian Delija, hemm oħrajn li ma nesewx kif fi żmienu bħala kap kien hemm ġid intern qawwi li qasam il-Partit Nazzjonalista f'azzjonijiet differenti. Ġid kbir li wassal biex fis-sajf ta' 5 snin ilu spiċċa sfiduċjat mid-deputati tal-Blue Heroes.